Numru ta' sewwieqa tal-muturi ltaqgħu sabiex iqajmu kuxjenza sabiex tinbena trakka kemm għall-muturi kif ukoll għall-karozzi fejn il-fondi minn din l-attività kienu kollha brisq puttinu. Il-Group Riders esprimew magħna l-importanza li jaraw li f'Malta jkollna trakka dan sabiex iservi lil dawk li huma ntiżi u entużjasti b'mod sikur fil-waqt li tneħħi l-periklu mit-toroq. Net News kellem ma' wieħed mill-membri ta' dan il-grupp fejn qalilna l-bżonn li Malta ikollna trakka. Huwa qalilna wkoll li sa issa għat mem lebda ħsieb jew pjan li din it-trakka timmaterjalizza ruħha. Allum qed norganizzaw ride sewwa. Issa din hija biex nqajmu ċertu awarenesses. Mela l-akbar awareness huwa ovvjament biex Malta jkollna trakka. Sfortunatament Malta qatt m'għandniex trakka kemm għall-muturi kif ukoll għall-karozzi. Li qed jiġri ovvjament u ma tihomx tort ċertu nies jaraw kif ħajamlu biex jippratikaw dal-isport. U sfortunatament ukoll ħanerġa' nuża kelma negattiva jiġru l-aċċidenti. Issa aħna dinaw biex nqajmu awareness, nagħmlu din ir-ride sewwa, forsi jasal il-klim tagħna biex naraw kif ħanamlu Malta u nażaw il-riżorsi li għandna biex noħolqu trakka. Waqt l-attività tfakret ukoll il-memorja ta' François Bajjada, ir-raġel ta' 36 sena li ftit tal-jiem ilu miet ħabta u sabta. Din ir-rajd issa ġiet dedikata wkoll għall-Ażistana François Bajjada li ħallina letteralment 5 ijiem ilu. Għalkemm m'hemmx bil-mutur dan kien rider kbir. Sewwa fil-fatt huwa wieħed mill-organizzaturi tagħna wkoll. François niftakru dejjem bniedem ferriħi u dejjem jiċċajta, tant li aħna l-ewwel ħsibniha ċajta din. Malli smajna l-aħbar tiegħu l-ewwel ħsibniha ċajta, però skoprejna li mhijiex. François kien wieħed mill-fundaturi ta' dan il-grupp u kellu ħafna l-qalbu il-muturi.